Church Trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Llum nixtieq li nitolba ħafna għall-għaqda fil-Knisja. San Pawli kellimna dwar dan fl-ewwel qari tal-lum, għax fi żmienu kien hemm xi firdiet fil-Knisja ta' Korintu. Nitolba ħafna biex ikun hemm dejjem l-għaqda kemm fil-Knisja Kattolika kif ukoll l-għaqda fost l-insara. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu inti r-raj tajjeb li tara fin-naċ tiegħek. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu inti d-dilja vera u aħna l-frijej. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej Ġesu inti l-ħobs ħaj li niżel mis-sema għal ħajja tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti, kull mu l-aħjar ġej kollu minnek. Nisser fi qlubna li mħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarrisunna bit-tħabbrik tagħna bla ħeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Jien, Ħuti, ma stajtx inkellimkom bħala nies spiritwali, iżda bħala nies tad-demm u l-laħam, bħal trabi fi Kristu. Ħalib sqejtkom mhux ikel, għax ma kontux tifilħu għalih, u lanqas issa ma tistgħu għalih, għax għadkom tgħixu skont il-ġisem, la darba fostkom għad hemm lejra u l-ġlied. Ma għadkomx forsi tgħixu skont il-ġisem u ma għadkomx timxu ta' bnedmin meta hemm fostkom min jgħid jien ta' Pawlu u l-ieħor jien ta' Apollo. M'intomx taħsbuha ta' bnedmin? U min hu Apollo? Min hu Pawlu?
huma l-ministri li permezz tagħhom intom emmintu u kull wieħed minnhom skont ma tah il-mulej. Jien ħawwilt, Apollo saqqa, imma Alla hu li kabbar. Għalhekk la min ħawwel ma hu xejn u lanqas min saqqa, imma Alla li kabbar. Xorta waħda huma dak li ħawwel u dak li saqqa. Kull wieħed jieħu l-ħlas li ħaqqu skont ma ħadem. Aħna ħaddiema ta' Alla u intom l-għalqa ta' Alla. Intom il-bini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Flimkien, ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Ħin il-ġens lil-mulej u Alla tiegħu. Il-poplu li hu għażel bwirtu. Mill-loli ta' smewwiet iħares il-mulej u jara il-bnedmin kollha. Flimkien, ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jara f'emilhom kollu. Flimkien, ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Fih jinsab lena ta' qalbna, f'isem il-qaddis tiegħu it-tama tagħna. Flimkien, ħin il-poplu lil-mulej għażel bwirtu. Il-mulej batni inwassal il-bxara tajba l-fqajrin u nrod ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qam u telaq mis-sinagoga u daħal għand Xmun. Issa il-mara ta' Xmun kellha fuqha deni qawwi u talbuh jgħinha. Resaq leha, ordna lid-deni u d-deni ħalliha u minnu fih qamet u bdiet isservihom. Jew niżla x-xemx daw kollha li kellhom il-morda kien xkien il-mart tagħhom ħaduhom lu qudiemu. U qiegħed idejh fuq kull wieħed minnhom u fejjaqhom. Minn ħafna nies bdew joħorġu wkoll lix-xjaten, jgħidu u jgħidu int bin Alla. Iżda hu kien jeddidhom u ma ħallihomx jitkellmu għax huma kienu jafu li hu il-Messija. Meta sebaħ, ħareġ u mar f'post imwarrab. In-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh u rridu iżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom. Iżda hu qalilhom, jekk tiġi nxandar l-Evanġelju tas-saltna tal-Alla lil bliet l-oħra wkoll, għax għalhekk kont mibgħut. U kien jipritka fis-sinagogi tal-Ludija. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ejjew napprezzaw il-mod kif San Pawl qed jindirizza dil-komunità, dil-Knisja, dil-komunità Nisranija f'Korintu. Korintu belt importanti fil-Greċja tal-qedem u anki llum. Kien port fejn kien hemm ħafna taħlit ta' nies ta' ħafna ilsna, kien hemm minn kollox hemmhekk, kif ikun hemm f'postijiet bħal dawn. U San Pawl ikellimhom b'ħafna modrija għall-bidu, jaf li huma dgħajfa u jgħidilhom inkellimkom mhux bħala nies spiritwali għax m'intomx s'issa, iżda bħala nies tad-demm u l-laħam bħala trabi fi Kristu. Ħalib sqejtkom mhux ikel għax ma kontux tifilħu għalih. San Pawl qiegħed jara s-sitwazzjoni tagħhom u jifhimha u jkellimhom b'ħafna ħlewwa. Imma wkoll San Pawl
jara fid-dmir tiegħu li jisfidhom ukoll. Għax kien qed jara l-firdiet bejniethom. F'dil komunità nisranija fl-ewwel seklu kien hemm bosta firdiet. Kien hemm min jgħid jien ta' Pawlu, jien ta' Apollo. Apollo kien lider nisrani ieħor. L-importanti hu li nkunu ta' Kristu, għax aħna Kristjani. U San Pawlu kompli jispjegalhom biex jifhmuh. Jiena ħawwilt, mela jiena bdejt dil-komunità. Rajta titwielet, jien ħawwilt. Apollo saqqa, Apollo kompla l-ħidma tiegħi. Imma, u dan importanti, Alla hu li kabbar. Ejjew nirrealizzaw li aħna l-koll għandna doveri differenti fil-Knisja, għandna talenti differenti, opinjonijiet differenti, imma kemm importanti li ma nħallux il-pika timbet jew tikber fil-Knisja wkoll xi kultant. Kemm sabiħa l-aħħar frażi li juża San Pawl meta jgħidilhom u jgħid lilna aħna ħaddiema ma' Alla. Mhux ħaddiema ta' Alla jew ħaddiema taħt Alla, imma aħna ħaddiema ma' Alla. Ara x'responsabbiltà u x'dinjità qiegħed ifakkarhom fiha. Aħna ħaddiema ma' Alla u Alla li jmexxi kollox imma aħna nikkooperaw miegħu. Għandna bżonn ħafna l-mulej aħna fil-ħajja tagħna bħala membri tas-soċjetà Maltija u Awċija, għandna bżonn il-qawwa tal-mulej, aħna naqdu dmirijietna bħala ansara, bħala membri tal-Knisja, ejjew nersqu lejh għalhekk kif kienu jersqu lejn Ġesu, in-nies kienu konvinti li hu seta' ifejjaqhom. Innutaw in-nies imorru bil-gżuz biex jirċievu l-fejqan u l-ħelsien mill-ispirti imnizza. Spirti mnizza għadhom jeżistu, il-ħażen għadu jeżistu dan nafuh, imma jew nersqu lejn il-mulej b'ħafna ħerqa. Jgħidilna l-Evanġelista San Luqa in-nies bdew ifittxuh anki l-għada li jagħmel il-mirakli l-għada bdew ifittxuh u marru ħdejh. Ejjew aħna wkoll nfittxu l-mulej fil-ġrajiet ta' kuljum tafux. Fil-ħajja tad-dar illum fejn insabu, fil-ħajja tax-xogħol fejn tinsab. Jekk inti anzjan jew marit fejn tinsab, forsi f'xi dar tal-anzjan jew l-isptar, fejn tinsab. Hi x'inhi saħħtek. U x'inhu il-mulej nfittxuh mhux kieku konna xi post ieħor, jew kieku kont f'saħħti, jew kieku kont naħdem f'post ieħor jew ma' nies oħra le, il-mulej nfittxuh fejn insabu. U l-mulej tina il-fejqan tar-ruħ fejn insabu. U dan huwa kliem li għamlilna ħafna kuraġġ jew nitolbu l-mulej biex nelbu kull pika, kull firda li timbed bejnietna u nersqu lejh. Għax hu biss jista' joffrilna il-kelma tiegħu, l-Ewkaristija, u biss jista' joffrilna il-balzmu tal-fejqan tiegħu. U dal-balzmu, dal-fejqan, il-koll għandna bżonnu. Ħuti aħna l-koll imsejħin biex inwarbu kull ma jista' jfixkinna u hekk nitlu fis-Salt Natalla, nitolbu ngħidu wara kull talba ejna mulej. Ejna mulej. U Alla inti trid li l-bniedem isalva u jasal għall-għarfien sħiħ tal-verità. Ejn l-Knisja turi dejjem is-sewwa bl-imħabba. Nitolbu. Ejna mulej. Mulej inti trid tagħmel mill-umanità familja waħda kbira. Għamel li l-popli jissuperaw kull rivalità ideoloġika, politika u reliġjuża. Nitolbu. Ejna mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha. Dawk li qegħdin ibagħtu minħabba l-mart u nixtieq li kolli tissieħbu miegħi biex nitolbu għal tarbija ta' 3 xhur li għadha ħatkun qed tagħmel operazzjoni serja biex inti mulej tgħin lilha u l-qraba tagħha u tgħin lit-tobba u l-infermiera kollha. Għal dan nitolbu. Ejna mulej. Mulej int Alla li ma teskludi lil ħadd mill-imħabba tiegħek. Għati lilna li bil-qawwa ta' din l-Ewkaristija
inħobbu lil ħutna l-bnedmin kollha, nitolbu. Ejna mulej. U Alla fil-pjan tiegħek ta' salvazzjoni inti tilqa' lill-bnedmin kollha. Għati lilna li bil-grazzja tiegħek inħabirku għall-miġja tas-saltna tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni. U għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. U Alla Missier li tista' kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna inroddulek ħajr u nfaħruk għall-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwim bejniethom, aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispirtu Qaddis tiegħek iqanqal il-qlub biex dawk li kienu għedewwa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-popli kollha jfittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġid. Għalhekk jeħtieġ li aħna nroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew ixandu l-kobor tiegħek u jgħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek. U il-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, lit li int tagħti lill-midinbin, it-triq li minna jaslinna is-slim tiegħek. U Alla, Missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna u niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħafidejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol f'dak il-lejl ħal-kalċi u waqt li xandar l-ħnina tiegħek taħ lid-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallinna dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmien tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis, nitolbuk il-qana l-koll ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U jżommna f'xirka waħda mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim. Kif ġbartna hawn madwar il-mejda ta' ibnek f'rabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija Omm Alla, ma' żewġa San Giuseppe u mal-qaddisin kollha, hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem, f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja ta' sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju nitolbu t-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru l-inoħati għalina, la ddaħħalniex fi t-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna stqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem Qaddis tiegħek eħlisti meħtijiet kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan u Ġesu, il-ħaruf Talla, il-prinċep tal-paċi, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi,
iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu u li talla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Inħeġġiġkom biex titolbu għall-insara ippersegwitati madwar id-dinja kollha u nkoll inkomplu nitolbu għal aktar vokazzjonijiet għal ħajja saċerdotali, għal ħajja reliġjuża kif ukoll għażwieġ nisrani. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Grazzi Sinjur Alla U aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema. Nitolbuk biex b'din l-ikla ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isħof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minn oħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn oħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa,
u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen.
Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qattar b'tana, Kristu ilqa it-talb tagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-paririt tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, togi ta' David, itlob għalina, togi ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kowba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana itlob tal-apostli, għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju itlob mqaddes, għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina, tlopalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern, lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina.
nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.